Matul il-jum tal-ħat, il-gvern Malti kellu numru tal-għad bilatera li ma diversi uffiċjali tal-gvern Libjan. Fisem pajis na kienem il-ministru għall-affarijiet baranin u Ewropej u l-kummerċ Ian u l-ministru għall-ambjent l-enerġija u l intrapriża Mirjam Dalli. Fost dawn il-laqat kienem dik mal prim ministru Libjan Abdul Hamid Bejba. F'din il mal mal-Prim-Ministru Libjan, iż-żoċ-Ministri Maltin t dwar it-tisħiħ tal-kooperazzjoni kummerċjali u politika bej iż-żoċ-pajzi ġirin. Preżenti wkoll għal din il kienem il-Vice-President Libjan Abdullah Allafi. Intant id-delegazzjoni Maltija kella laqat ma' aktar uffiċjali tal-Gvern Libjan fosthom mal-Ministru Azzejt u l-Gas Mohammed Un il-Ministru għall-Ambjent Ibrahim Munir għall-Arabi u l-Ministru għall-Affarijiet Baranin Nalja El-Mangux. Iż-żewġ naħat kellmu fuq tibdil fil-klima u l-enerġija u qablu li dawn it-temi huma essenzjali biex iż-żewġ popli jibbenefikaw minn kwalità ta' ħajja aħjar. F'konferenz ta' raħbariet li kellu il-Ministru għall-Affarijiet Baranin Malti i Borċ, fl-imkien mal-Ministru għall-Affarijiet Baranin Libjan Najla El-Mangux, U matkelmu u koll dwar il-migrazzjoni irregolari, l-aħħar sviluppi fil-kapitali Libjani tripli, u l-bżon ta' elezzjonijiet demokratiċi, u anke il-mandat ta' Malta fil kunsil ta' Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fis sentej li -ġeģin fil-konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Libjan laqeb sodisfazzjon l rwol ta' Malta li madwar il-mejda ta' diskussjoni fl-Unjoni Ewropea twassal il-messagġ favor il-paċi fil-Libja u anke sabiex isiru l-elezzjonijiet demokratiċi f'dan il-pajis. Il-Ministru jimborċ li permess ta' dawn il-laqat komplow jissaxhu il-relazzjonijiet ma' Libja. Għalli ċaħna nishtiq il Libja iktar stabli, politikament, eh, sikura, xalli terġa tibda dik l-attività ekonomika u soċjali bejn iż-żewġ pajjiżi li gawdejna għal ħafna u ħafna snin. Il-Ministru Mirjam Dalli għalet li l-Gvern Malti u għampenjat li jesplora opportunitajiet mal libja fil-qasam tal-enerġija, mod partikolari fil-qasam tas-sorsi rinnovabli. Aħna ħarsu lejn il-Libja pala mux biss il-ġar imma pala pajis iħor li miħaw verament rridu nibnu relazzjoni tajba biex iqoll anki mediterran stabli. Pero edin nitkan mu koll dwar apportun li jistajkunem bejn iż-żewċnaħat, mod partikolari fil-qasam tal-enerġija unemmen li bid-determinazzjoni ta żewċ naħat nistaw inkomplu investu propju f-din id-direzzjoni. Dawn <supen> il-laqat ikomplu mat taħdidiet li saru fawissu li għadda meta il-Prem-ministru Libjan Abdul Hamid Bejba il ma' il prem Malti Roberta Bela fil-Berġa ta' Kastilja. F'dik il-laqqa bilaterali f'Malta, il prim ministru Roberta Bela kien s-sosna li pajizna sa' jkompli jahdem sabiex isaxħax is il-kooperazzjoni ma' Libja foston fil-setturi tal-enerġija, tal-politika tal-klima u tas-saxħa.